Għall-ewwel darba migranti li daħlu f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li qed jaffaċċjaw influss qawwi ta' persuni jfittxu l-ażil se jkunu rilokati f'pajjiż ieħor. L-ewwel li se jbenefikaw minn din l-inizjattiva se jkunu l-Greċja u l-Italja li fl-aħħar xhur laqgħu f'pajjiżhom eluf kbar ta' immigranti. Dan ifisser li issa l-Unjoni Ewropea titkellem fuq sim tal-pis mandatorju u mhux aktar volontarju. Malta li s-sena li għaddiet kellha l-inqas numru ta' waslit f'bosta snin ukoll se tagħti is-sem tagħha, dan billi se tieħu 175 immigrant mill-Italja u 117 mill-Greċja fuq medda ta' sentejn. B'hekk skont il-miżuri mħabbra l-erba' mill-Kummissjoni Ewropea, Malta se tieħu l-inqas numru ta' persuni filwaqt li kif mistenni il-Ġermanja se tieħu l-akbar numru. Il-Kummissarju għall-Immigrazzjoni Dimitris Avramopoulos fisser kif illum qegħdin nitalmu mill-iżbalji tal-imoddi. Malta faced a similar situation in the past and was supported, but not in the same way. We learned from this experience. This time, we are ready to propose emergency measures in other member states and if other member states also face a sudden influx of migrants. Jekk fix-xhur li ġejjin Malta tiffaċċja influss qawwi ta' migranti, mhux biss ma tħux l-immigranti mill-Italja u l-Greċja, iżda pajjiżi oħra jridu jagħtu kenn lil uħud mill-immigranti li jitlu Malta. Il-Ministru tal-Intern Carmelo Abela qal li dan il-pass jagħti serħan il-moħħ għal dak li jista' jinqala. Allura nħoss li dan huwa pass pożittiv li l-Kummissjoni tirrikonoxxi r-rol ta' Malta u li l-Kummissjoni se tkun lesta li f'każ ta' bżonn tgħin lil Malta bl-akbar qawwa ngħidlek. Intant il-Kummissjoni Ewropea qed titlob ukoll il-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea biex jidħlu parti minn skema ta' sistemazzjoni ta' 20,000 persuna li għadhom mhumiex fl-Ewropa u li qed ifittxu għażil. Il-Ministru Abela spjega li din hija sistema volontarja u li Malta se tkun qed tanalizza. Brabta mal-ġlida fil-konfront ta' min jitraffika n-nies, Abela qal li bħalissa qed isiru pjanijiet fi Brussell biex tiġi rfinuta l-operazzjoni li fil-mira tagħha għandha lil dawn in-nies. Ikkonferma wkoll li l-operazzjoni Triton se testendi l-operat tagħha biex tinkludi ż-żona ta' salvataġġ u tiftix Maltija.